Fil-15 ta' April 1942, il-George Cross ingħata lill-poplu Malti wara ittra mibgħuta lill-Gvernatur Sir William Dobbie mir-Re George VI. Din l-ittra ġiet wara li l-Maltin esperjenzaw ġranet xhur u snin mill-attakki ħarxa tal-ajruplani Taljani u Ġermaniżi u ingħata għaliex il-poplu Malti f'dan it-tieni assedju wara qlubija, kuraġġ u lealtà. Il-ġimgħa fil-għaxija tfakret din il-ġrajja permezz ta' ċerimonja fi Pjazza San George, l-istess pjazza li fit-13 ta' Settembru tal-1942 saret iċ-ċerimonja uffiċjali ta' dan il-premju tant prestiġjuż. Dakinhar il-premju ngħata f'belt b'bosta tiġrif li rat ħafna persuni jmutu, iżda 76 sena wara għandha t-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. F'din iċ-ċerimonja kommemorattiva ħadu semm il-banet tal-Forzi Armati u tal-Pulizija li paxxew lil dawk preżenti bil-mużika tagħhom u grupp ta' persuni li libsu bħas-soldati ta' dak iż-żmien. Dan waqt li tpoġġew ukoll fjuri quddiem il-plakka bil-kitba tar-Re George VI dwar l-eroiżmu tal-Maltin. Fost dawk preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm Ingliżi li taw servizz lil pajjiżhom u biex ifakru lil dawk li taw ħajjithom f'din il-gwerra li ħadet il-ħajjiet ta' miljuni ta' persuni. Il-George Cross, din lotja l-qlubija li ngħatat lil Maltin, illum il-ġurnata narawha ta' kuljum fuq il-bandiera nazzjonali ta' pajjiżna, l-istess kuluri kienu proġettati fuq il-Palazz tal-President.